L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Il-Partit Nazzjonalista jasal li attakka persuni vulnerabbli għal raġunijiet partiġani. Dan intqal mill-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes waqt li kien qed jirreaġixxi għall-attakk tal-Partit Nazzjonalista fuq numru ta' persuni li qalbu l-karta tal-identità tagħhom fuq postijiet tal-akkomodazzjoni soċjali fis-Siġiewi li sejrin joqogħdu fihom. Galdes innota l-aġir insensittiv tal-Partit Nazzjonalista il-ħadd filgħodu waqt li kienet jieħu sehem fil-programm ta' ġrajiet kurrenti Papers Scan fuq One. Il-Ministru Galdes spjega kif din is-sena se tkun meqjusa bħala rekord tal-akkomodazzjoni soċjali għal kif qed jiġu inawgurati numru ta' proġetti li kienu nbdew fi żmien qasir minn Gvern Laburista. Rigward il-proġett tas-Siġiewi Galdes għalhekk. Il-blokka ħadet numru ta' snin biex titlesta kien fiha diffikultajiet u issa ġiet finished u tlestit kollha kemm hi. Qalu ġebelu saqaf. Huwa vera xejn. Daw xurilu tlesti din il-blokka u allura bħala proċedura normali inti jkollok ir-residenti li ħafna minnhom ikunu jew ġo homes jew kellha mommhom issierhom u allura qegħdin jimxu minn posta li ieħor ħafna drabi anke fil-kera jagħmlulek xi sena f'dak il-post u mbagħad sena ieħor jippruvaw isibu l-aħjar kirjiet possibbli u dawn ġew intitolati housing soċjali. Huwa spjega li bħala parti mill-proċess biex jidħlu fil-post tagħhom jaqilbu l-karta tal-identità tagħhom anke għal finijiet ta' servizzi bħal dawl l-ilma. Madankollu l-Partit Nazzjonalista permezz tas Segretarju Ġenerali Michael Piccinino tella lil 100 persuna konċernati biex jiġdu fil-qorti, inkluż persuna marida bil-kanċer li deret emozzjonata għall-aħħar e kif kellha tispjega ċirkostanzi personali tagħha li wasluha biex tkun intitolata post tal-akkomodazzjoni soċjali bl-esponenti mill-Partit Nazzjonalista, inkluż Kerola Kurina, bdew jippruvaw iċaħduhom id-dritt tal-vot. Intant il-Ministru Rodri Galdes innota kif dan il-Gvern ma jarax kuluri partiġani b'mod partikolari fejn jidħol dan il-qasam sensittiv. Imma li żbalja l-Partit Nazzjonalista tajjeb li ngħid li ħaseb li daw kollha laburisti. Hemm minnhom nazzjonalisti ġejjin familja għax aħna ma niddistingwux bejn nazzjonalisti u laburisti. Tella waħda, tella wieħed jixed li għandu parentela ta' persuna li ħadet post minn hemmhekk biex jixed kontra l-familja tagħha. Daqshekk jasal l-Partit Nazzjonalista.